Il-futur ta' Malta mhuwiex ta' partit wieħed jew ieħor huwa tan-nies tal-Maltin u l-Awċin kollha, għalhekk dan hu l-mument biex inġibu lil Malta l quddiem. Kien dan il-qofol ta' diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch li ma' diskors ġab fit-tmiem għall-Konvenzjoni Nazzjonali weda oħra mwettqa ta' Alex Borch. U għalhekk importanti li millum tibda l-konvenzjoni, jien ħanibqa' nisma', ħanibqa' nitkellem magħkom, ħanibqa' niltaqa' magħkom, ħanibqa' nisma' l-karba tagħkom, ħanibqa' nisma' l-isfidi tagħkom. Però serħu raskom illi mid-diffikultajiet u mill-isfidi li għandkom intkom jien nar opportunità għaliex għandi rieda politika illi verament ikun dan il-moment biex Malta tkun il-qudiem, biex Malta timxi l-qudiem, biex Malta Għawdex bħala nazzjon nibqgħu inkabbru l-ekonomija ta' pajjiżna, biex il-Maltin u l-Awċin kollha jibqgħu jimxu l-qudiem. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li din il-konvenzjoni ma kienitx weekend ta' diskorsi imma prova ta' kif irridu ngħaddu mill-kliem għall-azzjoni, partit li jisma' u li jaħdem ma' kulħadd. Alex Borch tkellem dwar is-sigurtà, l-indafa fit-toroq u r-rispett tar-residenti bi spazji miftuħa għal familji bi pjazzett ħajjin għaliex meta belt jew raħal jitilfu l-identità tagħhom tibda tħossok waħdek f'pajjiżek stess. Taħt kull gvern kien hemm it-tajjeb u kien hemm il-ħażin. Kellna x-xogħol, kellna l-investiment, kellna tkabbir ekonomiku, kulħadd konxju illi dejjem kien hemm ukoll it-tajjeb. U dan ma jista' jiġdu ħadd. Imma l-poplu qed jgħidilna xi ħaġa importanti ħafna illi hemm bżonn f'dan il-pajjiż illi dal-aħħar tlifnija hija propju illi tlifna il-bilanċ. Smajni ħafna llum, smajni ħafna fil-workshops, għexna tkabbir f'ħafna każi li ġera aktar mill-ippjanar. Kenna tkabbir ekonomiku, però ma pjanajniex biex inkomplu nlaħqu ma' dan it-tip ta' tkabbir, biex l-infrastruttura tista' tlaħħaq ma' din it-tkabbir. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li komunità b'saħħitha ma tikbirx meta ftit jimxu l-qudiem u ħafna jibqgħu lura, tikber meta l-ġid jasal għand kulħadd. Rigward il-problema tal-proprjetà, Alex Borch irrikonoxxa li din hija waħda mill-akbar sfidi. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq li huwa jifhem dan il-pis u wiegħed li ser iwettaq soluzzjonijiet illi jtaffu din il-ġerħa soċjali. Dwar il-Gżira Awċija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch qal li Għawdex għandu valur uniku, però mhux kollox garantit għal dejjem. Kien hawn fejn anke tefadawl fuq it-tkabbir illi ħares lejn il-ġenerazzjonijiet futuri b'soluzzjonijiet ta' valur miżjud. Għawdex għandu valur uniku. Għawdex Sister Island għandha realtajiet, għandha karatteristiċi, għandha bżonnijiet, għandha sfidi, għandha opportunitajiet, però għandha karattru tagħha. It-turiżmu ta' kwalità, ir-reputazzjoni ta' rokna sabiħa mill-aqwa, il-karattru tal-irħula, l-ispazji miftuħa. U dan kollu, ħbieb, mhuwiex garantit għal dejjem. Għalhekk irridu nieħdu ħsieb il-Gżira Awċija. Għawdex iktar minn Malta ma jistax jispiċċa vittma ta' pjanar ħażin. Għawdex irridu napprezzawha, irridu niggarantixxu li maħniex ħanitilfula l-identità tagħha. Tkabbir? Iva, mhux ovvja li rridu tkabbir, però tkabbir bil-għaqal. Dwar it-traffiku, Alex Borch wiegħed kif fl-ewwel mitjum ta' Gvern Nazzjonalista jibda jitwettaq proġett li joħloq servizz ġdid u modern ta' trasport tal-massa. Fl-ewwel mitjum tiegħi bħala Prim Ministru ta' pajjiżna jibda jinħoloq u jitwettaq servizz ġdid u modern ta' trasport tal-massa. Proġett nazzjonali. Inwedkom illi fl-ewwel mitjum tiegħi, iva, bħala Prim Ministru ta' pajjiżna, nibdew inwettqu proġett ta' massa nazzjonali.
sabiex verament nuru li min business. U din hemm in-numri li jibbekjawha, hemm ir-riċerka li jibbekjawha. Jiġifieri serħu raskom illi mhux qed nitkellem minn arja. U din il-proġett tal-massa nassigura illi jibda jopera sa tmiem il-leġislatura waħda. Jiġifieri f'5 snin dan il-proġett tal-massa jibda jopera f'pajjiżna. Alex Borch wiet li l-impenn tiegħu u li ser ikompli jisma' lin-nies sabiex il-kol flimkien bħala aħwa Maltin u Għawċin inġibu lil pajjiżna l qudiem.